Madwar 230 ħaddiem li joffru s-servizzi residenzjali lill-uluf ta' anzjani fil-komunità bdew jingħataw żieda fil-paga. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula stqar li din iż-żieda se tfisser 200,000 euro aktar fil-but tal-ħaddiema. Id-Direttur tal-Anzjani u l-Kura fil-Komunità Patrick Vella qal li din iż-żieda ħatpoġġi lil dawn il-ħaddiema fl-istess skala ta' oħrajn li jagħmlu xogħol simili. Biex jingħataw dassejja tkoll ta' servizz hemm bżonn numru ta' ħaddiema. Fil-fatt das-servizz jingħata minn 230 ħaddiem home helpers li jgħinu lill-anzjani fil-qadi u affarijiet domestiċi li jkollhom bżonn. Mhux kura personali, mhux xogħol ta' helper, però huma affarijiet tad-dar u qadi li se jkun hemm bżonn. Sar investiment min-naħa tal-Gvern, investiment li jiswa ċirka 200,000 euro fis-sena, li permessijaw dal-ħaddiema ħajjiġu mħallsin iktar, ħajkollhom żvilupp fil-paga tagħhom ta' ċirka 28 euro fil-ġimgħa min jaħdem ġimgħa 40 sija. Huwa qal li l-ħaddiema qed joffru s-servizz f'aktar minn 2600 dar lil aktar minn 3800 anzjan u anzjana. Qal li dan is-servizz li jiswa mitlu deb lill-anzjani qed jara żieda ta' madwar 20 applikazzjoni fil-ġimgħa. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis spjega kif permezz ta' din l-inizjattiva l-anzjani ħajkollhom rashom mistrieħa li ma jarawx tibdil kbir fil-home helpers li assistuhom. Qegħdin ukoll insaħħu moħħ l-anzjani li jirċievu dan is-servizz illi issa ħajkollhom inqas turnover ta' ħaddiema peress li ż-żieda fil-paga ħatħajjar li dawn il-ħaddiema jibqgħu joffru s-servizz ta' home helpers. Is-Segretarju Parlamentari sostna li f'dan l-investiment il-Gvern qiegħed iwettaq fil-prattika il-politika tiegħu biex l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità.